Li persuni b'diżabilità jkollhom ċentri ta' matul il-jum fejn jibqgħu attivi jitħarġu jissoċjalizzaw hija kruċjali. Iżda wkoll daqstant kruċjali li dawn iċ-ċentri jkunu miżmuma fi stat tajjeb u minn żmien għal żmien ikunu introdotti faċilitajiet ġodda għall-klijenti. U propju dan li għaddej fiċ-ċentru ta' matul il-jum ta' Ħalfar fejn tlestew xogħlijiet fuq ġim mal-użu tal-persuni b'diżabilità fil-waqt li għaddejjin l-aħħar xogħlijiet fuq pool terapeutiku. Fil-fatt għamilna programm ta' xogħlijiet għal kull ċentru u dan iċ-ċentru peress li huwa wieħed mill-ikbar ċentri li għandna bħala spazju ħassejna li kellna nibdew propju ċertu xogħlijiet fih biex kif qatt inti nagħmlu affarijiet u attivitajiet ġodda. Fosthom bdejna refurbishment ta' servizzi sanitarji u anke spazji oħrajn li jużaw il-klijenti, però wkoll servizzi ġodda bħal pereżempju il-pool terapeutika li tista' tintuża mhux biss għall-terapija però wkoll anke leisure. Fi żjara tas Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana u l-Ministru Joe Mizzi segwejna x-xogħlijiet li saru mill-ħaddiema tal-Gvern fiċ-ċentru tal-Aġenzija Support fejn anke nibtu proġetti ġodda fosthom ta' użu aħjar tal-ispazji ta' barra li jagħmlu parti mir-residenza biex bekk jiżdiedu l-attivitajiet li jistgħu jagħmlu l-84 persuna illi jżuru iċ-ċentru ta' kuljum. Klijenti illi l-Aġenzija Support iżommu impenjati b'attivitajiet bħal crafts u xogħlijiet artistiċi illi r-riżultati tagħhom rajnihom ukoll. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità rrimarkat kif sena biss wara li l-Aġenzija Support ħadet l-awtonomija tagħha, it-taħriġ tal-ħaddiema, it-titjib tas-servizzi u x-xogħlijiet infrastrutturali ma qatawx biex il-klijenti jingħataw servizz dinjitus. Fil-waqt li l-Ministru għall-Infrastruttura li provda l-ħaddiema fakkar kif b'dawn ix-xogħlijiet ta' natura soċjali il-ħaddiema tal-Gvern qed jagħtu sehem iktar sħiħ fis-soċjetà.